Caritas Malta appellat biex l-ebda droga inkluż il-kannabis ma tiġi meqjusa li għandha xi valur rikreattiv u l-legalizzazzjoni tal-kannabis għall-użu personali tagħmel aktar ħsara milli ġejt lis-soċjetà tagħna. Fi stqarrija li saret fl-isfond tal-budget ippreżentat fl-aħħar jiem, Caritas Malta repetiet dak li qal il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna fid-diskors tiegħu tal-budget. Jiġifieri li l-kura tas-saħħa mentali se tkun waħda mill-akbar sfidi tal-futur. Fid-dawl ta' dan Caritas appellat għal kull investiment neċessarju fil-prevenzjoni għax tinnota li l-prevenzjoni tisboq il-kura. Dan iwassal għal inqas sofferenza umana u tnaqqis ta' spiża u riżorsi għal kura. Madankollu tenni l-mediċina rikreattiva bħal kannabis mhijiex is-soluzzjoni. Waqt li l-oppożizzjoni wkoll hija kontra l-użu tal-kannabis għal skop rikreattiv, mhux l-istess jista' jingħad dwar il-Gvern Laburista fejn hemm qasma evidenti. Fit-8 Settembru s-Sindku Laburista tal-Imtarfa Daniel Attard u l-eks kandidat tal-Parlament Ewropew Cyrus Engerer saħħu li l-manifest elettorali tal-partit għandu jiġi onorat. Dan b'risposta d-dikjarazzjonijiet tas-Segretarju Giulia Farrugia Portelli, il-persuna li effettivament hija responsabbli mir-riformi, inkluż il-legalizzazzjoni tal-kannabis. Waqt il-programm Ras Imbras hija saħħet ċaru tont li timbru li nata lil kannabis fil-manifest Laburista kien ħażin fil-waqt li saħħet li d-droga, inkluż il-kannabis, m'għandix tiġi ppreżentata li tista' tittieħed għal pjaċir.